Madwar id-dinja huma miljuni il-persuni li ħabtu wiċċhom ma' mart u kundizzjonijiet minħabba l-ammont u t-tip ta' ikel li jieklu. Sansitra ċertu kundizzjonijiet iwasslu għal ħafna komplikazzjonijiet u oħrajn jaf ikunu fatali. Fl-aħħar snin dar kellna l-saħtek kienet ta' spalla l-mijiet ta' persuni li fitxew l-għajnuna minħabba il-kundizzjoni tal-anoressija u l-bulimja fost l-oħrajn. Fost dawn Solange Chantar, tfajla 20 sena li daħlet stajx f'din id-dar bilan li tieħu saħħitha lura. Il-fatt li kont qed ngħix hawnhekk li għandna raħa bħala salvat li ħajti kompletament, speċi fil-li kont qiegħda literalment hitting rock bottom, fil-li f'daqqa waħda ġejt hawnhekk, sibt l-għajnuna ta' terapisti u minn hemmhekk għenuni nimxi iktar l-qudiem u indunajt kemm hija sabiħa l-ħajja. Tistqar li kien hemm waqtiet li ridet tieqaf minn kollox, iżda fl-aħħar se tittaraf il-benefiċċji li ħadet minn dan il-programm. Esperjenza li fil-bidu ovvjament xtaqt kemm darba pakkjajt, kemm darba bdejt ngħid għaliex ġejt hawnhekk, imma in the long term kienet worth it għax kapaċi ngħid li issa wasalt fejn qiegħda, nħobb li l-nifsi u dal-post imnala kienu għax salva li ħajti. Id-direttriċi għal dar Kenal Saħtek Darlene Zerafa qalet li minn meta id-dar fetħet il-bibin tagħha laqgħu fih danhom minn tfal sa anzjani. Naħdmu mal-persuna, ma mhux naħdmu mal-persuna biss, naħdmu mal-ġenituri nkella mal-carers tagħhom ħalli naraw li meta jkunu discharge meta jmorru lura fis-soċjetà, il-persuna tkun terġa' integrata fis-soċjetà, tkun produttiva u tkompli tmexxi l-ħajja tagħha normali kif kienet fis-soċjetà. Din id-dar finanzjata mill-gvern toffri kura mhux biss fiżika iżda terapija holistika biex tassigura li l-pazjenti jerġgħu jieħdu saħħithom b'mod sħiħ. Is-Sinjura Zerafa sostniet li hawn wisq stigma mad-diffikultajiet marbutin mal-peace l-aktar fejn jitlu eating disorders fis-subien. Qalet li dawn huma biss wieħed minn kull 10 pazjenti li jaraw għaliex is-soċjetà tassoċja dawn id-diffikultajiet aktar ma' tfajliet. Il-psikjatra Anthony Zara spjega li ħafna mill-pazjenti li jġildu kontra l-eating disorders imorru jsibu refuġju fid-dar wara li jirreferuhom tal-familja għaliex il-pazjenti ma jarfux li għandhom bżonn l-għajnuna. Iżda xi jsir la darba l-pazjent imur ifittex l-għajnuna. Once li għamlu dan il-nibnu stampa diagnostika qed nifhmu eżatt x'inhu jiġri. Mbagħad minn hemmhekk naħdem mat-tim biex naraw ftit x'interventi ħanoffru. Solange irrikonoxxiet li għalija imnalla kienet din id-dar u appellat lil kull min għandu problemi bħala biex ma joqgħodx lura milli jfittex l-għajnuna. Minn daqshekk il-fatt li jiena ġejt hawnhekk nista' ngħid li kienet għenitni u naf ukoll li jekk in-nies ħajġu hawnhekk żgur ħatejn lilhom ukoll. Diffiċli vera li titlaq mid-dar u tiġi post bħala hawnhekk, imma it's worth it. It really is.